Iċ-ċittadini Ewropej, inkluż dawk fil-periferija tas-soċjetajiet, għandhom ikunu fil-qofol tad-diskussjonijiet mal-Unjoni Ewropea dwar il-futur tal-Ewropa. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta rrappreżenta lil pajjiżna f'Ruma waqt summit mal-mexxejja tan-naħa t'isfel tal-Ewropa fejn semma wkoll il-bżonn ta' taħdidiet usa anke ma' dawk li ma jaqblux mal-mod kif qed titmexxa l-Unjoni Ewropea. Il-punt li għamilna aħna bħala Malta u l-President Franċiż qabel miegħu u sħabna kollha qablu mbagħad il-fatt li l-konsultazzjonijiet ma jistgħux jieħdu forma tal-istess nies jgħidu l-istess affarijiet, imma rridu nisimgħu ideat differenti, rridu nisimgħu nies li ma jaqblux mal-Unjoni Ewropea, rridu nisimgħu nies li huma diżappuntati mill-Unjoni Ewropea, rridu nisimgħu n-nies li jħossuhom li huma esklużi mid-dibattitu għax b'dan il-mod verament ikollna konsultazzjoni effettiva. Il-Prim Ministru Malti qal li dan is-summit mhuwiex wieħed ta' grupp ta' pajjiżi li jrid jinqata' mill-Unjoni Ewropea, anzi ddeskrivih bħala grupp ta' pajjiżi li jrid imexxi l quddiem l-idejat tiegħu dwar diversi oqsma li għaddejjin fl-Unjoni. Bħala eżempju Dr. Muscat semma l-budget tal-Unjoni Ewropea li qed jiġi diskuss fl-ambitu ta' tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni li kienet tikkontribwixxi il-biljuni. Id-diskussjoni hija jekk dawn il-flus jagħmlux tajjeb għalihom pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jew jekk jonqsux mill-budget. Hawnhekk il-Prim Ministru wera tama li dwar din id-diskussjoni li għadha fil-bidu jintlaħaq ftehim sa sena u nofs oħra. Bil-bandiera bajda u ħamra fl-isfond, Joseph Muscat kien fost 7 mexxejja Ewropej li ltaqgħu flimkien ar-raba' darba biex jiddiskutu il-futur tal-Ewropa.